Lakin l-ewwel ħaġa huwa tapis finanzjarju kbir. Però iktar minn hekk hemm id-danni anke morali. Għax ir-raġel meta seħħ din il-ħaġa sarulu żewġ inkjesti, minn kollox ħareġ li huwa klin li jagħmel xogħlu u dmiru sew, u r-raġel tiegħi għalkemm sarulu żewġ inkjesti il-Qorti Ċivili kemm fl-ewwel waħda li tmur lura 4 snin ilu u kemm fl-appell qisha qabdet dawn iż-żewġ inkjesti u ramithom u ddeċidiet li r-raġel tiegħi huwa ħati u tat il-ħtija kollha lilu. Qabbietna b'dan il-piż finanzjarju. Issa din il-kawża ilha għaddejja 21 sena. Mhijiex it-tort tagħna li ilha għaddejja daqshekk, kien hemm ċertu żmien, perjodu ta' 7 jew 8 snin, fejn din il-kawża waqfet totalment. Ma konniex nafu sa jiġri aħna. F'daqqa waħda mbagħad reġgħet bdiet. Meta ġifieri r-raġel tiegħi kien involut f'din l-isparatura, ġim wieħed mill-korp, mill-fizzjali ta' dak iż-żmien l-għajnuna kollha, għax huma kellu x-tort u kif ir-riżulta mill-inkjesti, però meta reġgħet infetħet fit-2012 il-korp taħdaru. Qalaqlu l-bibin kollha u spiċċajna aħna lampa stampa. Irridu niġġieldu ma' din il-problema daqshekk kbira. Bħala familja kienet piż kbir għax aħna tul dawk l-erba' snin kellna nħarsu l-avukati kollha aħna, l-ispejjeż kollha aħna, kull taħrika li saret ħallasniha aħna mingħajr għajnuna ta' xejn. Ir-raġel kien jaħdem minn filgħodu sa filgħaxija, kellna dak iż-żmien żewġ tfal żgħar. X'meta seħħ il-każ jiena kont ila bil-kbir. Minn dak iż-żmien kellna tifel ieħor, żewġ tfal u aħna rabbejnihom f'din l-atmosfera li ma kienet assolutament xejn faċli għax it-tfal ikunu żgħar titiżhomhom kemm issa jkun tranquilli, kont naħbi minnhom għax ir-raġel kien jiġi d-dar imkisser, dejjem kien jiġi mkisser u qed tittaħbilhom dawn l-affarijiet it-tfal. Bqajna dejjin waħidna morna għand kulħadd u kulħadd jalqilna l-bibin ma' wiċċna aħna. Jien li nista' ngħid jiena personali għalija din hija inġustizzja kbira għax la r-raġel instab li kien korrett f'kollox. Għaliex għandu fiċ-ċivil jinstab li juħati u jiġi mobbiju bil-piż kollu tiegħu. Issa barra l-piż finanzjarju jiena rajt ir-raġel tiegħi jitkisser kull min ħadem ma' żewġi jew kull min jafu. Jaf minnu s-surġent Franki, jaf x'tip ta' bniedemu li huwa lejali sal-aħħar għall-uniformi li jilbes, dik hija ferita kbira. Ir-raġel tiegħi ilu snin ibati minn ħruq ta' stonku, irid jieħu bil-fors il-permli, ma jgħid ma kienx qed jgħix, ma konniex qegħdin ngħixu, aħna neżistu qegħdin f'dawn iż-żmien. Għax tara anke jekk tipprova tagħmel xi ħaġa, at the back of your mind għandek dejjem dik ix-xi ħaġa li dejjem tberren, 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 ma jaf sa jiġri anke rridu nixtru xi ħaġa. U ma jistax għax ma jaf sa jiġri. Anke jekk għandna tfal ħanrabbuhom, taraħ jinsa għal ċertu żmien, però jerġa' jiftakar anke l-ħarsa tiegħu jew inkella jkun qed jiċċajta. Jiena li jiena l-mara tiegħu li jgħixt miegħu ukoll ma nistax inkun naf sal-aħħar il-weġġa li għandu raġel tiegħi. Meta tara bniedem imkisser u jibqa' baqa' għax kapitu ta' kollox jagħti l-100% tiegħu fil-korp. Sa ġifieri dan issa ngħidu biċċi minn quddiem jistgħu jgħidu il-kollegi tiegħu li baqa' xorta leali għax għadu jemmen fil-korp. Jekk hu kien korrett mill-ewwel ġurnata minn day one għandu jsib lajnuna għax aħna bħala familja imkissrin letteralment. Jiena meta nara raġel tiegħi jekk ma jibqa' xejn fija. Tipprova tkellmu, meta jiġi jiftaħ qalbu miegħi jien m'għandix kliem billi tgħidu għandek raġun. Sassolvi billi tgħidu għandek raġun. Ma nafx kif se naqbad inġib ruħi miegħu għax din hija weġa li kif qalli hu tajjeb il-bieraħ ħajwassala miegħu sal-qaba. Issa l-appell tiegħi huwa wieħed, jien qed nitkellem bħala l-mara. Issa bħala l-mara li żammet il-familja tagħha maquda kienet diffiċli ħafna. Il-kollegi tiegħu li jilbsu ż-żarbun tiegħu u joħorġu għax-xogħol bħalu kuljum jafu minn xi xi jridu jħabtu wiċċhom. Ħafna nies hemm barra jaħsbu li x-xogħol tal-pulizija huwa wieħed ħafif. Però meta inti kollok membru tal-korp tkun ikun fil-pulizija, inti ssir bħalu trid tissapportjah u inti biskun taf minn xi xi jkun qed ibati, l-appell tiegħu huwa wieħed. Illum huwa r-raġel tiegħi għadha jista' jkun għall-aħħar isqgħad xi ħadd minnkom hemm barra. Aħna din nappellaw biex mill-ftit li tistgħu tgħinuna x'bħala familja aħna
30,000 għax tajjeb li ngħidu li 23 kienet is-somma, però rridu nħallsu wkoll jisu da mhux biżejjed, irridu nħallsu wkoll l-erba' snin imaxxijiet ta' kemm minna nistennew u nerġa' ngħid li mhux tortana, rġajna għax l-appella minn fit 2012, però l-qorti oġobha li tisimgħu issa erba' snin wara, irridu nħallsu wkoll imaxxijiet li b'kollox jammonta fuq 6,000 euro, ġifieri round figure jiġi madwar 30,000, all right? Ejnuna min jaf il-żewġ jaf x'raġelu, ġifieri jaf li da m'għamlux biqżies, fil-fatt kien kunt istabbli baqa' għaddej u llum huwa surġent, kieku ġifieri sa instab ħażin jew inkorrett f'xi ħaġa diġa telaq il barra, nitlobkom tgħinuna, kulħadd mill-ftit li jista' aħna napprezzaw u nirringrazzja minn hawn anke lil min diġà beda jagħti l-kontribut tiegħu, speċjalment lill-ispettur Sandro Camilleri, għax li kieku ma kienx hu li qed jitkellem u li qed jiġġieled u ġifieri ħareġ barra all out u ma tax kas il-konsegwenzi qed vera, vera minn qalbu jiddefendina, kieku l-kastana kien jorqod kif diġà raqgħet erba' snin ilu u ħadd ma kien ikun jaf b'xejn.